F'sentenza mogħtija minn maġistrat ġew mifsud, il-kaptan tal-MV Lifeline Klaus Peter Reich ġie mmultat 10,000 euro wara li nstab ħati li fis-27 ta' Ġunju li għadda u fil-jiem ta' qabel uża bastiment fl-ibħra territorjali ta' Malta meta l-imsemmi bastiment mhuwiex reġistrat fir-Reġistri Internazzjonali Merkantili għalkemm kellu liċenzja. Fil-fatt il-Ġermaniż ma nstabx ħati li kien qed jagħmel użu minn bastiment li ma kellux il-liċenzja meħtieġa mill-Awtorità Trasport f'Malta għal għanijiet kummerċjali. Il-qorti ċaħdet ukoll it-talba tal-prosekuzzjoni biex il-bastiment jiġi konfiskat. Il-qorti semmiet il-fatt li Reich għamel li seta biex isalva l-ħajjiet tan-nies iżda l-maġistrat ġew mifsud insista illi dejjem trid timxi mal-liġi. Il-qorti qalet ukoll li ma tistax ma tilmentax mid-dewmien biex dan il-każ jiġi deċiż, però kien hemm il-parti umanitarja fejn il-maġistrat fehem iċ-ċirkustanzi tad-deterjorament ta' saħħet l-akkużat. Madankollu l-akbar dewmien kien min-naħa tal-awtoritajiet Olandiżi fejn l-ewwel talba għall-informazzjoni saret fil-bidu ta' Awwissu tal-2018 bit-tweġibiet jaslu 3 xhur u nofs wara. L-avukati tal-kaptan Klaus Peter Reich, Cedric Mifsud u Neil Falzon qalu li qegħdin jistudjaw is-sentenza sew u se jkunu qed jappellaw. Il-qorti rrakkomandat lill-Gvern li l-multa imposta meta titħallas titqassam b'mod ugwali lis-sorjiet tal-Ursolini, is-Salesjani ta' Don Bosco, Dar Emmaus Fawdex u Dar Merħba Bik. Intant f'kummenti lill-ġurnalisti barra l-qorti l-kaptan Reich żvela li t-tim tal-Lifeline diġà akkwista bastiment ieħor u se jibdew mill-ġdid bil-ħidma ta' salvataġġ fil-Mediterran fi ftit tal-ġimgħat oħra.